F'anqas minn 24 siegħa mill-attakk fuq is-sistemi tal-Bank of Valletta li waqqaf għal kollox l-operat tal-bank, il-ħamis filgħodu l-ferat tal-bank reġgħu fetħu l-bibien tagħhom mill-ġdid bil-klijenti dderu jiġbdu u jiddepożitaw flushom b'mod normali. Il-bank reġa' beda jopera wara li ġie stabbilit li l-attakk sar fuq sistema waħda li tipproċessa l-ħlas lil terzi persuni. Sistema li waqqet is-sistemi kollha tal-bank u waslet għall-għeluq tal-ferat tal-bank mal-pajjiż. F'intervista ma' One News, il-kap tan-negozju u l-iżvilupp tal-bank Kenneth Farrugia iddeskriva dan l-attakk bħala skema elaborata u sofistikata ħafna li rnexxielha tinfiltra sistema unika tal-bank. Is-Sur Farrugia qal li l-bank intebaħ b'dan l-attakk waqt proċedura ta' rutina li ssir ta' kull filgħodu. Spjega li matula ġie stabbilit li kienu għaddew għadd ta' pagamenti b'valur ta' 13 miljun euro li ma kinitx saret talba lihom. Huwa assigura li dawn il-flus ma ttieħdux mill-kontijiet bankarji tal-klijenti iżda mill-proċess intern ta' trasferiment ta' flus bejn il-Bank of Valletta u banek oħra internazzjonali. Farrugia kompla jispjega li l-BOV beda bi proċess metikolus sabiex jibda jġib lura dawn il-flus li ttieħdu mingħajr permess. Spjega li dan mhux proċess sempliċi għax il-banek involuti jinsabu f'żoni oħra madwar id-dinja u għalhekk joperaw f'ħinijiet differenti minn dawk ta' pajjiżna. Huwa ikkonferma li bħalissa il-bank għaddej b'eżerċizzju rigorus sabiex jistabbilixxi s-sors ta' dan l-attakk li rnexxielu jgħaddi minn numru sostanzjali ta' sistemi ta' sigurtà tal-bank. Għalkemm matul iż-żmien ikun hemm attentati fil-konfront tas-sistemi tal-banek, dan il-każ jista' jiġi deskritt bħala fula f'qara għax kienet l-ewwel darba li sistema ta' bank lokali ġiet mittifsa. Huwa minħabba f'hekk li s-sistema għadha ma ġietx attivata kompletament peress li l-bank irid ikun ċert li tneħħa kull traċċa ta' dan l-attakk. Waqt li jaraf li d-deċiżjoni li waqfu l-operat ħolqot inkonvenjent lil klijenti, is-Sur Farrugia tenna li l-għana ħari ta' din id-deċiżjoni drastika kien li jħarsu lill-eluf ta' klijenti tal-bank. Fisser kif il-bank mexa fuq żewġ binarji, fosthom li identifika s-sors tal-attakk u l-ħolqien ta' sistemi ta' sigurtà ġodda u li jerġa' jibda jopera s-servizz b'mod normali. Fil-fatt wara ħidma kbira mill-ħaddiema tal-bank, mat-tokki ta' nofs il-lejl bdew jinxtelu s-servizzi sabiex ma' 8:30 tal-ħamis filgħodu il-biċċa l-kbira tal-operat bankarju kien qed jaħdem b'mod normali. Intant fi stqarrija, id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali qal lil persuni li kien imisshom jirċievu l-benefiċċji s-sibt li ġej f'kontijiet tal-Bank of Valletta se jirċievuhom b'mod normali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.